L-istudenti tal-Università jużaw il-mixi, ir-rota u t-trasport pubbliku iktar mill-popolazzjoni b'mod ġenerali. Dan skont riċerka maħsuba biex tiddetermina kif l-istudenti jaslu fil-kampus tal-Università. L-istudenti kellhom l-għażla ta' iktar minn metodu ta' trasport wieħed. Ir-riċerka turi kif filwaqt li 0.3% biss tal-popolazzjoni jużaw ir-rota, 4% tal-istudenti jużaw ir-rota bħala metodu ta' trasport tagħhom lejn l-Università. 3% tal-istudenti jużaw il-mutur meta mqabbla mal-1.1% tal-Maltin. Persentaġġ ogħla wkoll tal-istudenti qed jużaw it-trasport pubbliku, hekk kif 32% tal-istudenti qed jużawh meta mqabbla mal-11.3% mill-istatistika nazzjonali. Dan mistenni jkompli jiżdied hekk kif il-Gvern qed jagħti sena trasport b'xejn lil kull min jagħlaq 18-il sena. Il-persentaġġ ta' studenti li jużaw il-karozza jirrifletti għal kollox l-użu għoli ta' karozzi f'pajjiżna, hekk kif in-numru huwa 1% biss iktar mill-75% tal-popolazzjoni. Madankollu insibu bosta iktar studenti li qed jażlu li jimxu, hekk kif 22% tal-istudenti jużaw dan il-mezz biex jaslu sal-Università. L-istudju hu parti minn proġett internazzjonali magħruf bħala CampSamp. Permezz tiegħu universitajiet minn madwar id-dinja jagħmlu riċerka fuq il-modi ta' trasport l-iktar użati mill-istudenti universitarji u l-faċilitajiet infrastrutturali li hemm preżenti fl-universitajiet madwar l-Ewropa. Tkellimna mal-Professur Marija Attard li d-direttur tal-Istitut tat-Tibdil fil-Klima u l-Iżvilupp Sostenibbli li spjegat iktar x'inhu lan ewlieni tal-proġett. Huwa proġett li jinvolvi 7 campuses fil-Mediterran u l-iskop huwa li niżviluppaw pjantazzjoni għal l-universitajiet li huma ovvjament towns f'ħafna mill-postijiet fejn inħarsu huma considerably large, ġifieri huma kbar u għandhom il-problemi tagħhom. Attard saħqet li issa l-pass li jmiss fil-proġett huwa li flimkien mal-imsieħba jiġu evalwati l-possibiltajiet kollha biex jiġu implementati proġetti fuq it-trasport u l-infrastruttura tal-Università. Naraw kif nridu nżidu għall-effiċenza tal-public transport, naħdmu iktar viċin mal-operaturi pereżempju, cycling u walking li huma għadhom baxxi ħafna. Meta inti tara li ovvjament għandna potenzjal kbir għax l-ikbar popolazzjoni fl-Università tgħix vera viċin tal-Università.